Il-proġett tat-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija laħaq tragward importanti ieħor hekk kif ingħalqet l-evalwazzjoni għax-xiri u l-installazzjoni ta' żewġ reatturi u transformer dan wara sejħa pubblika għall-offerti u li waslet biex AG Installations ikunu rakkomandati li jingħataw kuntratt li se jiswa aktar minn 20 miljun euro. Dan tħabbar fi stqarrija minn Interconnect Malta fejn tqal li dan il-proċess se jwassal biex jiġu installati reattur fuq kull naħa tal-interconnector, jiġifieri kemm f'Raguża fi Sqallija u l-Matab f'Malta. Intqal li lan ta' dawn ir-reatturi huwa li jnaqsu l-enerġija reattiva ġġenerata mill-kejbil taħt il-baħar u fuq l-art b'hekk tkun qed titjieb l-effiċjenza fit-trasmissjoni tal-enerġija minn post tal ieħor. Interconnect Malta, l-entità li qed tmexxi dan il-proġett, ippubblikat ukoll ir-raba' tender. Dwar dan wan jitkellem mal-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta, Ismail D'Amato. Ġie ppubblikat tender li qed nirrikjedu biex nixtru tagħmir ġewwa Sqallija u f'Malta. Bażikament għandna bżonn nixtru switchgear biex jopera l-equipment li ħajkun hemm fi Sqallija li jikkonsisti fi switchgear kemm dak hybrid switchgear, dak li jgħidulu hybrid switchgear u dak li huwa outdoor switchgear. U fl-istess tender ħajkun hemm requirement li għandna bżonn nixtru fire protection equipment. Intqal li bħala parti minn dan il-proġett se tiġi wkoll aġġornata is-sistema ta' kontroll tat-tagħmir kemm f'Raguża u kif ukoll dik tal-Matab bl-istima ta' dan it-tender ta' 12 miljun euro. Interconnect Malta tinsab ukoll fil-proċess biex tagħlaq l-evalwazzjoni ta' tender ieħor li forma parti mill-istess proġett għal manifattura. Il-proġett tat-tieni interconnector se jkollu tul ta' madwar 122 km, inkluż il-kejbil ta' taħt il-baħar ta' 99 km. Dan il-proġett huwa wieħed ta' natura kbira. Allura kien jinvolvi ħafna xogħol anke ta' disinn kellna bżonn il-requirement tal-permitting tal-environmental impact assessments f'Malta u fl-Italja, ġifieri kien sar tħarriġ marittimu biex naraw is-seabed ta' minn fejn eventualment ninstallaw il-kejbil. Issa li wasalna fi stadju fejn qegħdin noħorġu tenders, għandna 4 tenders minn barra u wieħed minnhom kif għedna rakkomandat tal-award u daw mbagħad eventwalment ħajkunu huma li iwasslu biex il-proġett kif qed tgħid inti jiġi kompletat. Dan il-proġett li qed jiġi konfinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea mistenni ikun lest sas-sena 2026.